Il-Partit Nazzjonalista vvota favur riżoluzzjoni mresqa quddiem il-Parlament Ewropew favur it-tisħiħ tal-armamenti tal-qerda tal-massa. Tali riżoluzzjoni inkludit klawżola partikolari li dan irid isir permezz ta' parti mill-budgets nazzjonali li fil-każ ta' Malta jlaħħaq għal madwar 52 miljun euro fis-sena. Żvela dan il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista Daniel Attard li b'filmat fuq il-medja soċjali spjega l-pożizzjoni li ħadu rappreżentanti nazzjonalisti f'Lulju li għadda fl-ewwel riżoluzzjoni mresqa f'din il-leġislatura ġdida tal-Parlament Ewropew. Flusek se jmorru għall-gwerra? Hekk riedu l-MPs tal-Partit Nazzjonalista? Fl-ewwel vot quddiem il-Parlament Ewropew l-MPs nazzjonalisti ivvotaw favur riżoluzzjoni li kienet tajt li kull pajjiż, inkluż Malta, għandna nonfqu 0.25% tal-GDP tal-ġid nazzjonali għall-armamenti fl-Ukrajna biex jintużaw kontra r-Russi. Għal Malta din kienet tkun tfisser 52 miljun euro mit-taxxi tagħna fis-sena. Tali deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista favur ir-riżoluzzjoni finali tmur kompletament kontra dak li tiddetta l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna dwar in-newtralità u l-gwerer ta' ħaddieħor. Anke jekk il-Partit Nazzjonalista u rappreżentanti tiegħu ma kinux spjegaw dan mod xieraq dakinhar, illum tali deċiżjoni treġi ferm iżjed mal-pożizzjoni meħuda anke mill-President tal-Parlament Ewropew u Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola. F'kummenti mal-medja waqt is-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew fi Brussell il-ġimgħa l-oħra, din ma ddejqix tiddikjara li l-allokazzjoni ta' 800 biljun euro mill-Kummissjoni Ewropea għal Rearm Europe messa ilha sew li saret. I think I'll be a little bit more blunt than usual today, and our message on this day of a Special European Council on Defence is that it is about damn time. This is something that we have been asking for a long time. Iżda kif iddikjara bla tlaqli il-Prim Ministru Roberta Vela, Malta insistiet li trid tiġi rispettata l-pożizzjoni ċara tagħna fil-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew. Konna ċari ħafna il-neutralità ta' pajjiżna, in-non allinejament ta' pajjiżna. Iżda bżida miegħu il-prinċipju li aħna ma rridux li nisselfu jew ninvestu jew nixtru farmi letali, jrid jiġi rifless. U sodisfatt immens illi il-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew, konklużjonijiet bil-miktub, jispeċifikaw dak mod ċar. Jiġifieri hemm żewġ konklużjonijiet tal-Kunsill il-numru 10 u n-numru 17 illi jagħmlu referenza speċifika għal politika partikolari ta' difiża ta' pajjiżna. Minnaħa l-oħra nnota l-ipokrizija tal-oppożizzjoni li ma ħadiġ direzzjoni ċara wara l-pożizzjoni ta' Metsola qed tipprova tiġġustifika u tqarraq. Xi ħaġa li kif esprima anke l-Europarlamentari Daniel Attard hija ferm aktar evidenti bil-vot ta' Lulju li għadda fil-Parlament Ewropew. Biex jipprova jiġġustifika dil-konfużjoni li għamet ġewwa fih innifsu l-Partit Nazzjonalista prova iġib il-pożizzjoni tal-Gvern tal-Partit Laburista u tal-Gvern u l-deċiżjoni li ħadd jien li taqbel ma dak li qed jgħid Roberta Metsola. Kollox ta' taħt fuq ta' dak li verament ġara. Għaliex il-vot tiegħi ċarissimu kien favur li Malta ma tinvestix fl-industrija tal-armi.